Matul din is-sena tal-pandemija infetħu 16 il-Child Care Center ġdid. Dan apparti li hemm żewġ ċentri oħra li qed jistennew li jkunu ċertifikati biex ikunu jistgħu joperaw. Dan ħareġ waqt laqgħat tal-kontijiet pubbliċi l-erba' wara nofsinhar fejn kien diskuss is-servizz taċ-Child Care. Dr. Jacqueline Vanier, uffiċjal tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni tat informazzjoni dwar dan is-servizz li bih il-familji jiffrankaw sa 4,000 euro fis-sena. Dr. Vanier qalet li Malta qiegħda fost l-aqwa pajjiżi li joffru dan is-servizz minn fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea u li riċentament delegazzjoni Awstrijaka kienet Malta biex tara kif taħdem is-sistema f'pajjiżna. Qalet li ż-żieda sostanzjali taċ-Child Care Centers waslu sabiex f'5 snin biss Malta tilħaq il-miri Ewropej rigward in-numru ta' tfal li attendu programmi ta' Child Care. Vanier sostniet li f'Malta jeżistu madwar 150 ċentru li kollha jiġu spezzjonati mill-inqas darba fis-sena sabiex jiġu assigurati livelli iffissati għal ħarsien tat-tfal.